Kull persuna inkluż barranin li taħdem jew trid taħdem fil-qasam tat-turiżmu u l-ospitalità f'pajjiżna trid bilfors ikollha skills card li turi l-kapaċitajiet u l-ħiliet tagħha fil-mestier. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo u l-Ministru għall-Intern Byron Camilleri fejn intqal kif din ir-riforma se twassal biex l-industrija ikollha ħaddiema ta' kwalità. Hawnhekk ġew spjegati l-fażijiet ta' kif se jaħdem il-proċess biex jinħarġu dawn l-skills cards bl-ewwel fażi tidħol fis-seħħ mill-ewwel ta' Jannar li ġej. Il-barranin kollha minn pajjiżi terzi li applikaw biex jirlokaw f'Malta għal impjieg fl-industrija tat-turiżmu u l-ospitalità ridu l-ewwel jgħaddu minn proċess serju ta' assessjar mill-ITS qabel eventwalment jinħarġilhom il-permess ta' xogħol u residenza f'pajjiżna. F'pajjiżhom stess wara li japplikaw biex jaħdmu f'bar, front office, ristoranti, kċina, fil-lukandi jew fis-servizzi tal-ikel u x-xorb, dawn issa se jkunu obbligati li jagħmlu kors online biex juru li jafu jitkellmu u jikkomunikaw bl-Ingliż, iwettqu kors basiku u assessjar dwar kif iġibu rwieħhom u jikkomunikaw mal-klijenti, kors dwar il-prodott turistiku Malti u anke assessjar fil-ħiliet tagħhom. Jekk huma jgħaddu minn dan l-ewwel stadju tinħareġ littra ta' approvazzjoni mill-Aġenzija Identità biex jiġu f'pajjiżna, fl-ewwel jiem tagħhom f'Malta jridu bil-fors jagħmlu intervista wiċċ imwiċċ bil-lingwa Ingliża mal-ITS u hawnhekk jerġa' jsir assessjar tal-ħiliet tagħhom fl-industrija. Jekk l-applikant barrani ma jgħaddix mill-ewwel stadju ma jitħallix jiġi f'pajjiżna, jekk ma jgħaddix mit-tieni stadju jintbagħat lura f'pajjiżu. Dawk il-barranin ċittadini ta' pajjiżi li jistgħu jiġu f'Malta mingħajr ma japplikaw għal viża u joqogħdu f'pajjiżna għal 90 jum jistgħu jagħmlu dan l-assessjar f'pajjiżhom stess jew inkella f'pajjiżna mill-ewwel. It-tieni fażi ta' din ir-riforma se tidħol fis-seħħ minn Ottubru tas-sena d-dieħla u din tikkonsisti f'dawk l-impjegati barranin li diġà jaħdmu fil-qasam tat-turiżmu f'pajjiżna u li jridu japplikaw biex jerġgħu iġeddu l-permess tax-xogħol tagħhom. Dawn ukoll iridu jagħmlu korsijiet u jgħaddu minn proċess ta' assessjar u jekk l-awtoritajiet konċernati jaraw li m'għandhomx il-ħiliet neċessarji biex jaħdmu f'dan il-qasam, il-permess tax-xogħol ma joħroġx u jintbagħtu lura lejn pajjiżhom. Il-korsijiet u t-testijiet huma obbligatorji u bi ħlas ta' €450 għal dawk online u ta' €125 li jsiru direttament f'Malta. Min Jannar tal-2025 din skills card tingħata mbagħad lill-impjegati Maltin u ċittadini ta' pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Dawk il-Maltin li jkunu jaħdmu fil-qasam u diġà bl-esperjenza tingħatalhom skills card b'rikonoxximent tal-ħiliet u l-kwalifiċi li jkunu diġà kisbu u oħrajn li jkollhom dik bażika jkunu jistgħu javvanzaw maż-żmien. Dawk li jgradwaw mill-ITS se tinħarġilhom skills card b'mod awtomatiku. L-istudenti kollha li jagħmlu esperjenza ta' xogħol fis-sajf mhux se jiġu assessjati imma xorta se jingħataw skills card temporanja. L-ITS se jieħu fidejh l-assessjar u t-taħriġ l-Awtorità tat-Turiżmu se toħroġ l-skills card filwaqt li identità iżżomm ir-rwol tagħha li bil-proċessi tas-soltu toħroġ il-permessi bid-differenza din id-darba li dawk li jridu jaħdmu fit-turiżmu u ospitalità l-ewwel iridu jippreżentaw iċ-ċertifikati tal-ITS li jxed kif ikunu għaddew mill-assessjar neċessarju. Dan l-awtoritajiet se jkunu qed jagħmlu wkoll spezzjonijiet biex jaraw li l-ħaddiema kollha fl-industrija jimxu mar-regoli. Il-Ministru Bartolo qal kif l-imsieħba soċjali u l-partijiet konċernati laqgħu din ir-riforma dan fl-istess waqt li se ssir konsultazzjoni pubblika mis-26 ta' Ottubru sas-16 ta' Novembru. Dan huwa l-ewwel pass tanġibbli mibni fuq edukazzjoni kontinwa u taħriġ effettiv li permezz tiegħu nibdew naraw kwalità fis-servizz fejn jidħlu s-servizzi li jkunu offruti fit-turiżmu lil Maltin lawċin u anke lit-turisti. Min-naħa tiegħu il-Ministru Camilleri qal kif dan huwa l-ewwel pass biex dan il-proċess ikun jista' jintuża f'industriji oħrajn u bekk f'Malta dejjem ikollna ħaddiema ta' kwalità. Inħares il qudiem sabiex ma jkunx biss dan is-settur illi l-istess prinċipji li qed nadottaw hawnhekk illi ħajatu qabża ta' kwalità lis-settur u anke tal-ħaddiema li jiġu f'Malta sabiex jaħdmu inħares il qudiem sabiex imbagħad nipprattikawhom f'setturi oħra tas-soċjetà tagħna. Qabel il-konferenza l-Kap Eżekuttiv tal-ITS Pierre Fenech u l-Kap Eżekuttiv ta' Identità Mark Mallija spjegaw lill-ġurnalisti fid-dettall u b'mod aktar tekniku din ir-riforma.